Hekk kif is-sibt kien il-jum iddedikat għal bassara u tbassir tat-temp, One News żar l-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Ħalluqa fejn hemmhekk bħal kwalunkwe ġurnata oħra sibna l-bassara tat-temp li kienu medija fuq xogħolhom sabiex jaraw il-mudelli meteoroloġiċi li jirċievu u joħorġu bl-aħħar tbassir. Tkellimna mal-Uffiċjal Meteoroloġiku Svetlana Karwana li spjegatilna kif it-triq sabiex l-Uffiċċju Meteoroloġiku f'pajjiżna jkun stabilit f'Ħalluqa kienet twila mhux ħażin. F'Malta l-Uffiċċju Meteoroloġiku infetaħ f'Ġulaj ta' 1922 mill-Ingliżi. U kien qiegħed il-Gwarda Manġa. Fin-1927 mexa l-Belt. U mbagħad fin-1947, 20 sena wara, ġie Ħalluqa. Tħallna fl-arkivi tal-Uffiċċju Meteoroloġiku li fih jinżammu reġistri miktuba manwalment bl-osservazzjonijiet meteoroloġiċi li jmorru lura sas-sena 1922. Saħqet li llum dawn ir-reġistri għadhom isiru referenzi għalihom speċjalment minn studjużi tal-istorja. Ir-reġistri imorru lura 1922. Daw fihom l-observations li bħalissa qed isiru digital form, imma qabel kif kienu jsiru ġifieri kienu jiktbuhom bil-coding u hekk. Svetlana Karwana spjegat kif filwaqt li kontinwament uffiċjal meteoroloġiku jrid jibqa' jara l-immaġni tas-satellita biex joħroġ twissija lil piloti tal-ajruplani fiż-żona tal-ajru ta' pajjiżna u l-persuni li jaħdmu fis-settur tal-avjazzjoni, hija qalet li jirċievu wkoll bosta telefonati minn nies fi żmien meta jkun hawn attivitajiet kbar fil-pajjiż. ċertu nies ma jifhmux li Malta hija żgħira għalkemm għandna t-tools biex jgħinuna pereżempju rigward ix-xita bħal ir-radar u s-satellita, però ma nistgħux ngħidlek isma' jekk iċemplulek jiena fis-sitta ħadd tagħmel xita Rabat jew hekk jiġifieri site specific għal-location għal-lokalità Malta diffiċli biex tgħid jiġifieri. L-Organizzazzjoni Dinjija Meteoroloġika rabtet din il-ġurnata mat-tema Ix-xemx, id-dinja u t-temp, tema li bla dubju tenfasizza l-rwol importanti li x-xemx għandha fuq it-temp. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.